Aktar kmieni din il-ġimgħa in-Nazzjon żvela kif il-kwistjoni dwar il-futur ta' Steve Lul bħala uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green komplet jiżviluppa. Intant, din il-kwistjoni jidher li ġiet riżolta billi għal darb'oħra għaddiet tal-ex Europarlamentari Laburista Miriam Dalli li rnexxiela tittermina l-impjieg ta' Steve Lul minn ma' Project Green. Il-fatt li Miriam Dalli terminat l-impjieg ta' Steve Lul qiegħed jinżamm sigriet għalissa minn ta' Kastilja. Tant li lanqas l-impjegati ta' Project Green stess ma huma informati b'dan l-iżvilupp għalkemm sorsi minn Project Green li tkellmu ma' in-Nazzjon ikkonfermaw li Steve Lul mhux jidħol l-uffiċċju. Minkejja li Robert Tabella qiegħed jipprova jżomm sigriet il-fatt li reġgħet għaddiet ta' Miriam Dalli, l-istess Dalli qiegħda tiftaħar ma' diversi nies viċin tagħha li kienu fuq ordnijiet stretti tagħha. Li Steve Lul tneħħa mill-irwol tiegħu ta' uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green. Il-kandidati Laburisti kienu qegħdin iwissu li tmexxija tal-partit li ma kienx jagħmel sens li wieħed minnhom jingħata 700 miljun euro fuq 5 snin biex ikun jista' jimbotta lilu nnifsu u l-interessi tiegħu fil-kampanja, dejjem bl-iskuża ta' Project Green. Fost dawk li l-aktar semmaw liħinhom kien hemm Alex Agius Saliba, flimkien mal-Europarlamentari Josjen Kutajjar u l-kandidat Clint Flores, li kemm il-darba uża il-medja soċjali biex iwassal il-botti li ħass li kellu jwassal fil-konfront ta' dawk f'Kastilja.